Għandna manifest elettorali b'saħħtu u twettiq tiegħu rid jibda minnu fih. Hekk innota l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt intervista mad-deputat kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet Xanajja Farrugia fuq One. Infatti il-Prim Ministru ħabbar li l-Parlament se jiftaħ is-Sibt li ġej 20 ta' Ġunju li qsar żmien wara elezzjoni ġenerali. Il-Prim Ministru sostna li dan huwa messaġġ ċar li l-Gvern immexxi minnu se jirranka fl-implementazzjoni tal-liġijiet bl-ewwel ikunu r-riforma li tirregola l-IVF, liġijiet li jirregolaw l-qdiet volontari u l-ħolqien ta' kummissjoni għal protezzjoni ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem u drittijiet ċivili. 1000 koppja li qabel ma setgħux isiru ġenituri li bil-bidliet li għamilna fl-2022 tajna opportunitajiet ferm usa. Imma nafu wkoll realtajiet ta' koppji li qed jgħidu l-isma'. Aħna għax hemm bidliet li jridu jsiru qed ikollna nsifru barra l-pajjiż biex inkunu nistgħu nsiru ġenituri u ma dak l-1000 koppja ma dik l-1000 tarbija li kellna sissa, irrid li jkollna ħafna iktar. Iżjed ferħ li jistgħu jgawdu ħin-nanniet, il-ġenituri. Dr. Abela qal li fl-ewwel laqgħa tal-Kabinett huwa wassal messaġġ b'saħħtu dwar il-fatt li l-ħidma trid tibda minnu fih u ma tieqaf qatt sabiex il-manifest elettorali Int Malta jitwettaq fit-totalità sħiħa tiegħu. Infatti Dr. Abela qal li fl-ewwel sigħat ittieħdet deċiżjoni għaqlija fejn medda kbira ta' art agrikola f'Bulebel issa se tkun protetta. U annota kif il-manifest elettorali Laburista se jitwettaq grazzi għall-ekonomija b'saħħitha b'kuntrast ma' dak li qed jiġri f'pajjiżi oħra fejn l-ekonomija qed totor. F'dan l-isfond il-Prim Ministru nota kif dan il-Gvern se jagħti protezzjoni lil bdiewa e kif se jkunu jistgħu japplikaw u jiksbu titlu fuq l-art tar-raba tagħhom. Sa dan it-tant il-mexxej Laburista elenka diversi proġetti ambjentali li wettaq Gvern Laburista fosthom Manuel Island, White Rocks, Forti Tinje, Forti Campbell u Forti San Salvatur. Intant Dr. Abela nota kif dan il-Gvern se jibqa' dejjem ħares il quddiem għall-opportunitajiet ġodda li joffru ħiliet innovattivi li jsaħħu l-Maltin u l-Awċin. Fost dawn l-impenji hemm it-teknoloġija fejn il-Prim Ministru semma il-kors AI għal kulħadd li ra konkurrenza tajba ħafna. Il-programm AI għal kulħadd illi ħabbarna fl-aħħar budget beda jiġi implementat, sissa applikaw għalih, ħabbonaw għalih 20,000 persuna. Diġà f'bedda ta' ftit xhur. Dik turik kemm il-poplu b'mod ġenerali qed jassimila mal-viżjoni tagħna illi ir-reskilling, l-upskilling tal-ħiliet huwa dak li rid joħodna l-qudiem. Dr. Abela qal ukoll li din il-ġimgħa għandu impenji fil-Kunsill Ewropew li huma ferm importanti e kif se jkun qed jiġi diskuss il-Baġit Ewropew għas-snin li ġejjin. Temm jgħid li l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin se tibqa' l-prijorità ewlenija tal-Gvern. U dak il-mandat b'saħħtu ta' fiduċja illi ngħatajna issa se jitwettaq f'implementazzjoni ta' programm elettorali li se jkompli jarana illi nindirizzaw il-bżonnijiet ta' kulħadd. U għalija dak il-focus illi għalina kull persuna hija importanti.